F'attività politika fil-pjazza tal-Mellieha fil-preżenza tal-Viċi Prim Ministru Tonio Fenech, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qal li f'tem ta' ġimgħa pajjiżna minn xenarju ta' sodisfazzjon bis-summit tal-5+5 għadda għal mument xokkanti li wassal għar-riżenja tal-eks Kummissarju Malti John Dalli. Mbagħad bil-kemm ta' diġimgħa u filli dak ix-xenarju ta' sodisfazzjon li għamilna kburin il-kol kemm aħna tas-sem kollu li għamilna filli f'daqqa waħda naddu minn esperjenza li ma nistax niddeskrivija ħlief xokk għal pajjiżna li waslet għar-riżenja tal-Kummissarju ta' Malta John Dalli. Lawrence Gonzi qal li l-partitarji tiegħu li kien hemm bżonn li dan il-kapitlu jingħalaq u jinfetaħ immedjatament kapitlu ġdid għal pajjiżna bin-nomina ta' Tonio Fenech li ddeskrivih bħala serju u integru. Imma wkoll f'daqqa waħda fil-bżonn illi jittieħdu l-passi biex immedjatament dak il-kapitolu jingħalaq ħalli jinfetaħ kapitolu ġdid għal pajjiżna. Skont Gonzi, Tonio Fenech ir-reżenja minn viċi kap tal-Partit Nazzjonalista għaliex il-kariga ta' Kummissarju Ewropew tmur lil hemm mill-partiġjaniżmu. Iżda fl-istess ħin Fenech se jibqa' Viċi Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Barranin. Dwar il-Power Station tal-BWSC, il-Prim Ministru qal li din saretilha ħafna ħsara. Waqt li kienu qed jagħmlu xi testijiet, ir-riżulta li kien hemm filter li kellu jitneħħa u da ma tneħħix, dana spara b'xi mod daħal ġo turbina u għamel ħafna ħsara. Skont Gonzi l-BWSC aċċettat ir-responsabbilità li tħallas l-ispejjeż. Kumpanija nfisha issa aċċettat ir-responsabbilta u sa tagħmel dak kollox spejjeż tagħha biex mhux biss tirranġa l-Power Station imma biex tagħmel tajjeb għat-telf kollu li Malta tista' ssofri minħabba dal-inċident. Madankollu l-Prim Ministru ma qal xejn dwar il-fatt li minħabba din il-ħsara, il-Power Station tal-BWSC se tibda taħdem mill-anqas sena wara dak ippjanat u li għax-xhur li ġejjin pajjiżna se jkollu jiddependi fuq il-Power Station ikkundannata fil-marsa b'konsegwenzi negattivi ambjentali u b'konsegwenzi li se jkunu imposti multi ġodda. Is-sitwazzjoni ta' instabilità li jinsab maħkum minna l-Gvern immexxi minnu ma kienx fuq l-aġenda tal-Prim Ministru waqt l-attività fil-Mellieha li minflok għażel li jitkellem dwar dak li sejjaħ bħala records. Għal 4 snin wara xulxin, rekord wara rekord, għal 4 snin, rekord wara rekord. Semma s-sodisfazzjon tal-Maltin bil-kwalità tat-toroq kif ukoll il-progress li skont huwa sar fil-misbla tal-Matab. Jiena niftakar dari jienu ġej il-Mellieha kont inxomm ir-riħa tintent tal-Matab. Illum għalmenu dik ir-riħa m'għadniex inxomma.